L-aġir tad-deputat nazzjonalista Simon Busuttil reġa' wassal għal disgwit fil-Partit Nazzjonalista. Konsegwenza One News reġa' kien f'pożizzjoni li jżvela l-laqgħa tal-grupp hekk kif issejħet u issa għandu wkoll id-dettalji ta' x'intqal fiha. Kien kmieni wara nofsinhar li one.com.mt xandar l-aħbar li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien imġiegħel li laqqa l-grupp parlamentari mill-ex kap Simon Busuttil. Dan tal-aħħar irid li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jaddotta l-istil konfrontattiv li kien jaddotta fi żmien li kien imexxiju. Iżda mhux kulħadd qiegħed jaqbel tant li fid-diskussjoni biex issir mozzjoni biex tintalab ir-riżenja taċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru kien hemm min oppona. Ir-raġunament ta' dawk li fil-grupp parlamentari argumentaw kontra kien jinkludi l-ħsieb li l-mozzjoni ta' dan it-tip se sservi biex il-kelliema tal-Gvern jerġgħu jagħmlu l-argumenti tagħhom. Tant l-istess deputati fakru li mozzjonijiet simili saru diġà u ħafna drabi il-Partit Nazzjonalista ma gwadanjax wisq minnhom. Il-preżentazzjoni tal-mozzjoni saret iktar tard milli ppjanat bil-medja tissejjaħ fl-4:30 u titħalla tistenna għal sa ftit qabel is-6. Fil-grupp parlamentari kien hemm bilu wkoll li ma jintlaħaqx smieħ b'urġenza tul il-jum tal-Erbgħa stess għax ħassew li mhux preparati. Kurjuża ħafna u li ħalliet li l-uħud mistaġba kienet it-talba li għamel Simon Busuttil fil-laqgħa tal-grupp. Dan ried li kull fejn issir referenza għalih ma tkunx bħala deputat, iżda bħala ex kap tal-oppożizzjoni. Intant fil-laqgħa tal-grupp parlamentari saret ukoll referenza li kien hemm lil One News sigħat qabel il-laqgħa. Din hija ħaġa li ħolqot tensjoni kbira u l-kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija wasal jindika li s-soltu suspetti jaqgħu fuq Jason Azzopardi iżda li din id-darba mhux bil-fors kien hu. Fis-sejħa l-iktar militantiżmu u l-konfront Busuttil għandu l-appoġġ ta' dawk magħrufa bħala il-Barra Brigade li qabel l-elezzjoni tal-2017 kienet torganizza protesti kontinwi u ssejjaħ għar-riżenji il-ħin kollu. Min-naħa tiegħu Adrian Delija ilu jgħid sa minn meta nħatar kap li jrid jadotta stil differenti anki jekk immarka fejn ma jaqbilx jew jemmel li hemm nuqqasijiet. Bħalu argumenta kemm il-darba s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' jadotta l-istess riċetta li telfitu l-elezzjonijiet. Iżda fl-iktar mumenti li kien dajjef, Delija dejjem ċieda għal dak li talbet il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, anke għax Delija u konxu li Busuttil se jerġa' jisfidah pubblikament. Bl-ewwel sinjal intbagħtu fil-parlamenti tlieta meta tkellem quddiem kulħadd dwar li kien qed jistenna l-oppożizzjoni torganizza il-protesti. Dan hu punt ieħor li tqajjem fil-laqgħa u wara Adrian Delija qal li se jattendi għal protesta tal-Occupy Justice u Repubblika l-istess nies li kontinwament jitolbu ir-riżenji tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.